Ma rridx li l-istorja tal-familja tiegħi tintesa', imma fuq kollox ma rridx li l-mewt ta' Miriam tkun għal xejn. Irrida tkun li xprun għal aktar liġijiet riġidi għal kostruzzjoni u liġijiet li jaraw li l-vittmi jkunu mill-ewwel meħlusa minn kull dbatija, inkluż ta' spejjeż li jsibu ruhom fihom intortament. Kien dan il-messaġġ li għaddilna Charles, ir-raġel ta' Miriam Paċ, li xarilu tilfet ħajjita taħt it-terapin ta' Dara stess. Filwaqt li l-ġerħa tal-familja ta' Miriam għada friska u ma xtaqux jagħtu intervisti, Charles għaddilna ritratti ta' momenti sbieħ ma' Miriam, memorji sbieħ ta' u mara, li fi kliem Charles ħallit vojt kbir waraja. Spjegalna kemm kellha għal-qalba il-fidi tagħha u li fost l-oħrajn kienet tibda l-ġurnata tagħha dejjem bil-qari tal-ġurnata mill-Bibja. Id-diskussjoni mal-familja tagħha kienet importanti ħafna liha. Konna nitkellmu fuq kollox, għalilna Charles. U għalilna kif flimkien ma' Miriam kienu għamlu snin imexxu koppji fil-kors ta' Kana, iżda sqar li l-preparazzjoni kienet tagħmilha kollha Miriam. U lilu kienet tgħidlu li kull ma jrid jagħmel u li jissapportja f'dak li tkun qed tgħid. Charles għallinna li ħafna minn dawn il-koppji kienu baqgħu f'kuntatt magħhom. Xahar eżatt mill-mewta traġika ta' Miriam Paċ permezz ta' post fuq Facebook, Charles iddeskriva traġedja bħala ħolma kera li għadhom qed jgħixu. Fil-messaġġ tiegħu huwa jitkellem direttament ma' martu dwar il-festa tad-Duluri, fejn ħares lura għal drabi meta tnejn iddiskutew id-dbatijiet tal-Madonna u jgħidilha li issa hi qiegħda fil-glorja tal-Madonna u mhux fid-dbatija. Il-messaġġ mimli emozzjoni ta' Charles iwassal l-uġieħ li qed jgħixu ta' kuljum u uliedhom u l-qraba u l-ħbieb li ħallit warajha Miriam nhar it-2 ta' Marzu. In-nuqqas tagħha għadu jinħass ħafna. Il-bejta tagħna jgħid Paċ, il-familja ideali li kellha tgħaddi minn din it-traġedja li kultant lanqas jemmen li ġrat. Nibda naħseb li ma ġratx vera, allura li ħanerġa' narak, nerġa' nanqek, jew nerġa' nbusek. Iżda fl-istess ħin nirrealizza li dan il-ħsieb u biss xewqa li ma tistax tiġi mwettqa. Xewqa biss, realtà li kienet teżisti, iżda li m'għadix. U dan kollu għal Charles għar-reba ta' ħaddieħor.